Il-Grupp Armar tal-Immakolata Kunċizzjoni Ħamrun qed jorganizzaw wirja ta' Presepju Lifesize fil-maħżen tal-istess grupp wara l-Knisja tal-Kunċizzjoni fil-Ħamrun. Tkellimna ma' Francin Borġ fisem il-Grupp Armar fejn qaltilna aktar dwar din l-eżibizzjoni. Avviċinajna lill-Kavalli Radonaj Kamilleri Kawki fejn jew esprimejna x-xewqa ta' xi xtaqna norganizzaw u ġentilment oġbu li jisilfinna il-pasturi li ħademu meta kellu 16-il sena sabiex ikunu sibiti f'dan il-Presepju Lifesize b'differenza. Iżda x'għandu differenti dan il-Presepju mis-soltu? Dan il-Presepju apparti l-ambjent li huwa mibni fuq disin tal-artist u taħt id-direzzjoni artistika tiegħu mill-membri tal-Grupp Armar min se jiġi jżur se jħossu parti integrali mix-xena ta' nattività. Il-wirja se tibqa' miftuħa sas-6 ta' Jannar bejn il-5 ta' filgħaxija u d-9 ta' filgħaxija. Il-wirja se tkun miftuħa wkoll lejlet il-miliet fil-miliet lejlet l-ewwel tas-sena u nhar l-ewwel tas-sena.